Eċċellenza, ħuti fis-saċerdozju, ħuti mix-xara, eżis insara. Għadna kif smajna lista ta' ismijiet li ma tispiċċa qatt u li ma tantx jiftijem is-sinifikat tagħha, s-sens tagħha għalfejn ġiet magħżula proprju llum biex tinqara fis-solennità tat-twelid tal-Verġni Marija. Imma jekk aħna nfandu ftit, jekk aħna nirriflettu ftit fuq din is-silta, nindunaw kemm hija l-iktar silta adattata għall-festa tal-lum. Imma mhux biss, imma kemm hija silta li lilna lil kull wieħed u lil kull waħda minna tista' tagħtina tama. Tista' tgħaddilna ħelsien. Tista' tgħaddilna ferħ, tista' tagħtina paċi. Jekk ma tagħmilx dan l-Ewkaristija li qegħdin niċċelebraw, naħseb ikun mument ieħor fost il-ħafna mumenti li jkollna matul il-ġurnata fejn nippruvaw nieħdu b'xi mod pjaċir gost bħalli kieku qed tara programm fuq it-television jew issegwi xi ħaġa fuq l-internet, tgħaddi u tinsija. Imma l-Ewkaristija tal-festa u l-Ewkaristija tal-festa tal-Vitorja wisq iktar minn hekk. U l-qari li għadna kif smajna u wisq iktar minn hekk. U allura dalgħodu nixtieq li nirrispondu fil-qosor għal 3 mistoqsijiet. L-ewwel waħda, xi tfisser għalija llum il-festa tat-twelid ta' Marija Bambina? Xi tfisser għalija għalik għal kull wieħed u kull waħda minna? Xi tfisser din il-festa? Sempliċiment illi narmaw ir-raħal illi jkollna ċelebrazzjonijiet ma jispiċċaw qatt fil-Knisja, imbagħad insertati sħana aktar jidhru twal, illi nisimgħu daqqa banda, illi ninġabru kollha kemm aħna hekk qisu massa ta' nies biex naraw ftit nar, ftit kulur, jgħaddi kollox u spiċċa din il-festa tal-Bambina le, wisq iktar minn hekk. Anzi, dan kollu li semmejt hu neċessarju u bżonjuż għax il-festa tal-Bambina ħafna iktar minn dan kollu, ħafna iktar minn dan kollu, mela x'inhi il-festa tal-Bambina? Din l-ewwel risposta li nixtieq nagħtu dalgħodu, it-tieni domanda. Illum qed niċċelebraw ukoll jum il-Vittorji, jum Malta, jum milli forsi sa ftit ilu forsi anki llum kien iġġelna nħossuna kburin. Ftit ilu iktar mill-lum. U l-mistoqsija li nixtieq nagħmel hi ma x'jagħmilna Maltejn illum? X'jagħmilna Maltejn illum? U l-aħħar mistoqsija, x'jagħmilna nsara u nies mix-xara? Il-parti l-kbira minnkom żgur li intom nies mix-xara bħali. X'jagħmilna nies mix-xara? Allura uliet Marja Bambina. X'jagħmilna uliet Marja Bambina lilna? Għalfejn infaħruha, għalfejn inkantaw tant bil-qalb ċertu innijiet li kważi kważi lanqas nitalmuhom, kważi kważi nitwildu bihom, kważi kważi nitwildu ġo fihom. Għalfejn? Xi fisser dan kollu? Mela l-ewwel mistoqsija. X'jagħmel it-twelid ta' Marja Bambina lili llum? X'effett għandu fil-ħajja tiegħi? Għax jagħmel sens niċċelebra l-festa ta' Marja Bambina? Il-xajja li smajna fil-ktieb tal-Vanġelu ta' San Mattew, il-ġrajja tiegħi tagħna l-koll, il-ġrajja tagħna. Dak nissellil dak, liħor nissellil liħor, liħor nissellil liħor, il-ġrajja tal-familji tagħna. U kieku jkollna niflu sew kull personaġġ li hemm imsemmi f'din l-istorja ta' San Mattew, tafu x'insibu? Insibu ħafna nies illi ma kinux fidili lejn Alla, insibu ħafna nies li kienu kriminali, insibu nies barranin li lanqas kienu jemmnu f'Alla. F'din il-ġenealoġija, f'dan l-arbu tar-razza, f'din is-siġra li minnha jitwieled il-Messija, insibu dan kollu. Kif kieku jkollna nfittxu fl-istorja tagħna, fl-istorja ta' kull wieħed u kull waħda minna, insibu l-istess kategoriji ta' nies. Hekk jew le. L-ebda arbu tar-razza mu perfett. L-ebda ġenealoġija min iqsa minn difetti, minn problemi, minn dubijiet, minn djufijiet, l-ebda waħda.
Allura meta smajna l-Vanġelu ta' San Mattew, qisu qed nisimgħu l-istorja tal-familja tagħna. L-istorja tal-familja tiegħek. L-istorja tal-familja tiegħek, ta' kull wieħed u kull waħda minna. U din l-istorja tagħna, kieku jkollna nħarsu lejja l-istorja kollha mill-loli nindunaw li m'hemmx ħlief ħaġa waħda ġewwa fija. Din l-istorja kollha titlob, anzi tokrob, tibki għal salvazzjoni. Tibki għal xi ħaġa aħjar, tixtieq xi ħaġa aħjar, tokrob, titlob għal tama, għal xi ħaġa isbaħ. Hekk jew le, ippruvaw irriflettu ftit, iffukaw ftit fuq il-familja tagħkom bħalissa. Il-familja tiegħi, il-familja tiegħek bħalissa. Ejdu li jgħix f'sitwazzjoni ix għaddejja minn esperjenza ta' karba, jew ta' talba, ta' xewqa. Ejdu li hemm xi familja li jaħilsa minn xi ħaġa aħjar, minn xi ħaġa isbaħ, mix-xewqa ta' xi ħaġa isbaħ. Ejdu li intom, żgur li ma nsibgħux l-ebda waħda. Għaliex? Għax il-bniedem, kull familja, kull relazzjoni minna nfisha mhix kompluta, mhix sħiħa. Għandha l-bżonn, titlob il-bżonn ta' xi ħadd li huwa s-Salvatur, li huwa il-Ħellies. Dak li jagħtina verament sens, sinifikat għal dak li ngħixu, għall-esperjenzi kollha tal-ħajja li niltaqgħu magħhom. Esperjenzi illi nistgħu nilmħuhom fil-personaġġi li smajna jinqraw fil-Vanġelu ta' San Mattew. Anki dawk kellhom esperjenzi simili għal tagħna. U allura l-problema l-kbira tal-ġenealoġija, il-problema l-kbira tal-istorja tal-familja tagħna x'inhi? Il-bżonn ta' Ħellies, il-bżonn ta' Salvatur. U għaw tiġi Marija u tgħidilna kejf aħna l-lum fis-sitwazzjoni li għaddej minna l-lum, forsi diffikultà fir-relazzjoni mal-mara tiegħek jew mar-raġel tiegħek. Anki San Mattew irrakkonta l-infedeltà. Forsi diffikultà ta' problema ta' saħħa. Anki fil-Vanġelu ta' San Mattew hemm nies illi mietu miżgħar bi problemi ta' saħħa. Forsi diffikultà ta' vojt li ħallit persuni u ħallew persuni f'ħajtek. Anki fil-Vanġelu ta' San Mattew, fil-ġenealoġija hemm irrakkonta dan kollu. Forsi ġejt tradowt, forsi xi ħadd daħak bejk, forsi l-ikbar ħabib tiegħek spiċċa biex isir l-ikbar għadu tiegħek. Anki fil-Vanġelu ta' San Mattew kien hemm dan kollu. U titfaċċa Marija bħaż-żernieq ta' filgħodu li jħabbar l-għodwa, li jħabbar id-dawl. Kemm hu sabiħ il-Vanġelu, kif jirrakkuntajilna din ix-xemx tila il-Vanġelu ta' San Mattew. Hemm żewġ versi li aħna ma qrajnihomx fil-Vanġelu tal-lum, qegħdin ġo nofsu. U dan iż-żewġ versi jgħidu hekk. Jgħidu allura dan ifisser li minn Abraham kien l-ewwel raġel li jissemma fil-Vanġelu, sa David kien hemm 14 nisel. Imbagħad minn David sa l-eżilju kien hemm 14 nisel. Imbagħad mill-eżilju sal-Messija, ikompli l-Vanġelu ta' San Mattew fis-silta li ma qrajniex, ġo nofs il-Vanġelu tal-lum, mill-eżilju sal-Messija kien hemm 14 nisel. Kemm hu sabiħ il-Vanġelu, xi rid jgħidilna San Mattew? Men għandna 14 u 14. 14 u 14 jagħmlu 28. Mhux hekk? Ħanieqfu fuq in-numru 28. San Mattew iħobb ħafna jilgħab bin-numri. In-numru 28 huwa n-numru tal-ġranet tax-xhur fil-kalendarju ludi. Il-kalendarju tal-Lud mhux kalendarju solari mibni fuq ix-xemx bħal tagħna, le. Imma kalendarju sal-ġurnata tal-lum mibni fuq il-qamar fiss stabbli 28 ġurnata. Allura San Mattew jgħidilna illi meta beda l-qamar Abraham, tajjeb, meta beda l-qamar Abraham l-ewwel ġenerazzjoni wasal f'David fil-quċċata il-qamar mimli fl-14 il-jum David. Minn Abraham sa David hemm 14 nisel. Il-qamar mimli, il-full moon li għall-Lod kien ifisser ħafna. Għaliex? Il-full moon, il-qamar mimli għall-Lod forsi b'differenza minna kien ifisser is-salvazzjoni. Ma ninsewx li l-poplu ta' Iżrael jeħles mill-art tal-Eġittu fil-lejl tal-14 ta' Nisan, ix-xahar ta' Nisan.
bil-qamar mimli tant li aħna sal-lum għadna nippruvaw nmexxu il-festa tal-Eid mal-qamar mimli tax-xhur bejn Marzu u April. Il-qamar mimli ifisser is-salvazzjoni l-ħelsien. Allura ma' Abraham beda bil-mod il-mod tira, beda bil-mod il-mod jimtela il-poplu ludi bit-tama illi waslet sa David il-quċċata. David kien il-quċċata tal-poplu ludi u għadu l-quċċata tal-poplu ludi sal-ġurnata tal-lum għax il-poplu ludi għadu jistenna l-Messija. Imma x'ġara minn David sal-eżilju kien hemm slaten u rejjiet li din it-tama tradewa, li lill-Alla tbedu minnu, li lill-Alla ma baqgħux iħobbuh, ma baqgħux fidili lejh. U allura l-poplu jispiċċa fl-eżilju. Minn David sal-eżilju 14 nisel. U allura hemmhekk għandna l-qamar li huwa nieżel, il-qamar li qiegħed imut, il-qamar li laħaq il-quċċata f'David issa qiegħed jispiċċa u jintemm fl-eżilju ta' Babel. Imma jkompli San Mattew mill-eżilju ta' Babel sal-Messija hemm 14 nisel. U l-konklużjoni tagħmluha weħidkom. Kif minn Abraham sa David il-qamar kien tira sakemm imtela f'David, hekk ukoll issa mill-eżilju sal-Messija il-qamar jerġa' jitla. Sakemm jimtela u jibqa' mimli bil-miġġa tal-Messija. U Marija hija dik il-persuna illi minna jgħidilna l-Vanġelu jitnissel il-Messija, jitnissel Ġesu. Allura bil-fors rridu naqraw dal-Vanġelu llum, m'hemmx Vanġelu ieħor aħjar li jurina li Marija hija ż-żernieq, li Marija hija l-ewwel dawl tax-xemx il-kbira li huwa l-mulej Alla tagħna salvana Ġesu. Fiex salvana Ġesu? U din hija r-risposta li rridu nieħdu magħna dalgħodu. Ir-risposta li rridu nieħdu magħna dalgħodu idejn. Illi Ġesu salvana billi għalilna bil-kliem. Imma mhux biss għalilna bil-kliem, imma urina bl-email, saħansitra bil-mewt tiegħu fuq is-salib. Illi Alla lilek, lil kull wieħed u lil kull waħda minna. Alla iħobna. Alla iħobna. Din hi s-salvazzjoni. Dan hu li Marija ħabbret sa minn kmieni li lilek Alla jħobbok. U Alla jħobbok mingħajr ma jistenna xejn minnek. Alla jħobb din hi s-salvazzjoni. U dan hu li rridu nieħdu magħna dalgħodu minn ġewwa din il-Knisja. Din hi l-festa li rridu nagħmlu fil-qalb tagħna, illi mbagħad titkompla barra bil-banda, bin-nar, bit-tiżjien. Imma jekk m'hemmx din il-festa interna li lili Alla jħobbni, għalhekk il-Knisja tisħaq fuq il-qrar, fuq it-qarbejn, lilek Alla jħobbok. Tgħidli ma jien għaddej minn daqshekk diffikultajiet u minn problemi. Għaddej minn diffikultajiet u minn problemi għax inti teżisti. U inti teżisti b'att gratuitu b'xejn tal-imħabba li Alla għandu għalik. Alla ħabbek qabel il-problemi u jħobbok fil-problemi u jibqa' jħobbok wara l-problemi u bil-problemi. Tgħidli allura nista' nagħmel li rrid, le. Il-ġenealoġija ta' San Mattew tallimna illi jekk aħna nisbaljaw aħna stess imbagħtu u magħna jibagħtu ta' madwarna. Alla jaħfrilna u Alla jħobbna, però l-konsegwenzi tal-batija tagħna, tal-ħażen tagħna, li mbagħtu aħna u li jibagħta ħaddieħor dawk Alla ma jistax ineħħihomna, Alla ma jistax jitabba bihom hu. U hawn hu s-sens u l-bżonn tal-festa tat-twelid ta' Marja Bambina. Hawn hu l-bżonn tal-festa li nagħmlu li t-twelid ta' din it-tifla, ta' din it-tfajla, ta' din it-tarbija illi kienet itħabbira tas-salvazzjoni tal-ħelsien ta' kull wieħed u kull waħda minna sa minn qabel ma ġie Ġesu. Iridu nsegwu dak li titlobna Marija. Iridu ngħixu kemm jista' jkun kuljum dak li għexet Marija. Marija l-mudell tal-ħajja ta' kull wieħed u kull waħda minna. Alla għalija kien l-iktar ħaġa importanti. Alla għalija kien fiċ-ċentru ta' ħajjita. Sfortunatament intom bħali tħossu u tafu illi Alla ma għadewx fiċ-ċentru ta' ħafna minna. Forsi għal ħafna minna l-festa għadha fiċ-ċentru.
Forsi għal ħafna minna n-nar qiegħed fiċ-ċentru, forsi għal ħafna minna l-banda u t-tiżjin qiegħed fiċ-ċentru, imma jista' jkun li Alla mhux fiċ-ċentru. U l-ewwel irid ikun Alla fiċ-ċentru biex il-ħwejjeġ l-oħra, it-tiżjien, il-ferħ, il-festa ikollha verament sinifikat, ikollha verament tifsira li timlina tassew bil-ferħ lil kull wieħed u lil kull waħda minna. Xi fisser inżommu lil Alla fiċ-ċentru? Inżommu lil Alla fiċ-ċentru jfisser li almenu jien kuljum niftakar fih għax hu l-ħin kollu jiftakar fija. Almenu insib ħin ta' talb kull jum, kull ġurnata li tgħaddi. Kemm kienu sbieħ id-drawiet ta' missirijietna fl-antik jibdew il-ġurnata bit-talb, jaqsmuha fin-nofs bit-talb u jtemmuha bit-talb. Aħna llum nibdew il-ġurnata bil-ġiri, naqsmuha fin-nofs bil-ġiri u bil-ġen u ntemmuha mingħajr mistrieħ, għajjenejn, irrabjati u mdejqejn. X'differenza kbira meta inti żżomm lil Alla fiċ-ċentru ta' ħajtek. X'differenza kbira meta Alla ikun dak li jdawlek, li jdawwalna fl-għażliet tagħna, fid-deċiżjonijiet tagħna. X'differenza kbira meta aħna nippruvaw lil uliedna sa meta jkunu għadhom żgħar nagħtuhom dawn il-valuri tagħna. Importanti nagħtuhom is-sens u l-valur tax-xogħol, mela le. Importanti nagħtuhom ukoll is-sens u l-valur tal-flus, mela le. Però il-flus, ix-xogħol, id-divertiment mingħajr Alla jispiċċa biex idur kontra tagħna, jispiċċa biex jagħmlilna l-ħsara għax Alla biss u Alla waħdu dak li jħobbna. U hawnhekk żewġ kelmiet tal-aħħar fuq dak li għamilna Maltejn u dak li għamilna xarejn. Qegħdin niċċelebraw illum almenu it-tifkira ta' 3 rebħiet kbar. Ir-rebħa tal-assedju l-kbir 8 ta' Settembru 1565. Ir-rebħa fuq il-Franċiżi 7 ta' Settembru 1800. Ir-rebħa tal-aħħar gwerra 7 ta' Settembru 1943. Qegħdin niċċelebraw dawn ir-rebħiet u impoġġuhom taħt id-del, taħt il-protezzjoni, taħt il-patroċinju ta' Marija. Ma ninsewx li missirijietna dejjem waħdu l-istorja tagħhom, dak li għaddu minnu ma l-istorja tal-fidi. Dejjem waħduhom fl-imkien, għaġluhom fl-imkien, il-fidi u l-istorja, il-fidi u l-ħajja, u ma żewġ idejn tal-istess persuna li jekk tonqos waħda minnhom il-fidi jew il-ħajja, il-persuna ma tistax tiffunzjona mill-aħjar, bl-aħjar mod. U allura jew ma ninsewhomx dawn iż-żewġ idejn li jżommuna f'saħħitna bħala poplu, li jagħtuna identità bħala Maltejn. Il-problema tal-identità mhix marbuta biss ma dak li ġara fil-karti tal-identità. Il-problema tal-identità tagħna bħala Maltejn, il-problema li ġejja wisq mill-bogħod. Mhix ġejja biss u sempliċiment għax qegħdin nitħaltu ma' popli. Mhux sempliċiment għax ġew popli oħra f'pajjiżna. Jekk hemm bżonn għaliex le. Imma l-problema l-kbira nett hija dejn li aħna tlifna jew qegħdin nitilfu jew maħniex nozzu biżżejjed, maħniex kburin, maħniex proud biżżejjed bil-valuri li ħallewna missirijietna. X'jagħmilna Maltejn? Jgħidulna San Pawl fl-Atti tal-Apostli. San Luqa jgħid, ġabu ruħhom magħna biħlewwa li ma bħala. Waqt li tkun tila t-tiġrija bil-karozza, t-tiġrija tar-Rabat bil-karozza, tibda tgħid imma dejn ġabu ruħhom biħlewwa li ma bħala magħna, imma din għadha teżisti jew le. Ħadd ma jċedi lil ħadd, kulħadd irid jimbotta lil kulħadd, kulħadd irid jaqbes u jgħaddi lil kulħadd. Ħadd ma jagħti kasta ieħor, nagħtu biss kasta ta' nfusna, dawn huma l-valuri li lilna kienu jagħmluna Maltejn. L-egoiżmu, n-nuqqas ta' sens ta' komunità, ejjew ma nħallowx it-taħlejt li qed jiġi minħabba nies minn barra li jekk hemm bżonn għaliex le.
Imma jew ma nħallewx lil dawn in-nies ifixkluna mill-modi ta' kif aħna nġibu ruħna u ġibna ruħna għal tant sekli ma' xulxejn. Is-sens ta' komunità, is-sens ta' komunità. Qegħdin nitilfuh is-sens ta' komunità fl-irħula tagħna, f'pajjiżna, qegħdin nitilfuh. Il-problema x'inhi mhux il-barranin, il-problema hi l-egoiżmu. Il-problema hi li jien naħseb fija nnifsi biss. Il-problema hi li jien niġi naqgħu nqum minn ta' ma' ġenbi. Il-problema hi li jekk jien sew kulħadd sew. Din il-problema l-kbira. Dak kollu li jmur kontra l-aħbar sabiħa tas-solennità li qegħdin niċċelebraw illum. Alla jħobbok. U jekk iħobbok iħobb lil ħobb kif iħobb lilek. U jekk iħobbok inti għandek imħabba biżżejjed ġewwa fejk biex tħobb lil ħobb ukoll. Biex tilħuk ma tarax bħala għadu tiegħek, bħala kompetitur tiegħek. U x'għamilna xarin? X'għamilna xarin? Interessanti għax il-Vanġelu tal-lum jispiċċa b'mod sabiħ ħafna. Marija li tagħti lil Ġesu. Li ċċelebraw it-twelid ta' Marija b'solennità kbira x'kienet dik li tagħti lil Ġesu. Eżis ħuti xarin. Ejjew inkomplu nagħtu lil Ġesu bis-serjetà. Għal snin sħaħ tajnieh lil Ġesu, għaddejnieh lil Ġesu, mhux biss fir-raħal tagħna, mhux biss fil-gżira tagħna, mhux biss fl-Ewropa, ma fid-dinja kollha. Kemm nies mix-xara marru l-hawn u l-hemm biex iħabbru l-Vanġelu, biex iħabbru l-aħbar it-tajba, biex iweldu lil Ġesu f'ħafna djar fejn hemm bżonn. Ejjew nibqgħu nagħtuh lil Ġesu. Ejjew l-ewwel qabel kollox ngħadduh lil Ġesu lil uljiedna, liż-żgħar tagħna. Ngħaddulhom iwa l-ġid materjali, ejjew ngħaddulhom il-ġid fuq kollox spiritwali li huwa l-patrimonju li jibqa'. Il-pajjiż jgħaddi minn fażijiet. Żmien li fih ikun sinjoru ma jonqsu xejn, u żmien ta' faħar u ta' kriżi. Il-pajjiżi kollha jgħaddu minn dawn is-sitwazzjonijiet. Il-ġid materjali mhux stabbli, il-ġid materjali mhux garanzija, imma l-ġid spiritwali huwa garanzija. Il-valuri tagħna huma garanzija, Ġesu Kristu huwa garanzija. Ejjew l-ewwel qabel kollox ma nġibux skużi ta' futbol, ta' danza, ta' balen, ta' mużika, ta' affarijiet oħra biex nibagħtu l-itfal tagħna l-katekiżmu. Ejjew ma nsibux skużi għax dan kollu jikkonkretizza ruħu f'għażliet li rridu nagħmlu fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Ma nġibu skużi ta' privatijiet, ma nġibu skużi ta' min jaf li ma' lezzjonijiet, l-hawn u l-hemm. Ejjew impoġġu l-ewwel u qabel kollox dak li għandu jiġi l-ewwel u qabel kollox. Inkella din il-festa li qegħdin nagħmlu tkun kummedja oħra mal-ħafna li nagħmlu matul is-sena. Ejjew verament nagħmlu għażliet li jenuna nkunu xarejn kif dejjem konna ngħaddu bħal Marija ma' Marija lil Ġesu lill-oħrajn. Ejjew inkomplu naħdmu għal vokazzjonijiet, kemm vokazzjonijiet ħarġu mix-xara, kemm vokazzjonijiet distinti ta' saċerdoti li ġew qabilna, kemm saċerdoti ħarġu mix-xara u marru waslu l-Vanġelu f'postijiet imbeda tad-dinja, kemm reliġjużi sorijiet, kemm membri ta' istituti sekolari komplew jgħixu din il-missjoni li tatna Marija. Marija hi patruna tax-xara mhux 15 fis-sena. Mhux 15 fis-sena, 15 tal-festa. Imma Marija patruna tax-xara kontinwament. U meta npoġġu lil Marija patruna tax-xara, ma nistgħux aħna nieqfu milli nwettqu inkomplu l-missjoni tagħha li tgħaddi lil Ġesu. Għax Ġesu tnissel permezz ta' Marija hekk qalilna l-Vanġelu. U din il-festa tal-lum tkun tagħmel tassew sens, ikollha tassew sinifikat. Għaliex? Għax nifhmu xi ġifieri, tifraħ tassew għax Alla jħobbok. Marija twassilna dan il-messaġġ ċaru sempliċi, Alla jħobbok. Nifirħu tassew bħala Maltejn. Għaliex? Għax nerġgħu niskopru s-sens ta' komunità flimkien, nerġgħu nibdew inħarsu ftit madwarna, mhux biss lejna nfusna. U nerġgħu niksbu s-sens ta' xarejn, inkomplu nkabruh dan is-sens. Għaliex? Għax illum inwedu lil Marija, inweduha lil Marija li bħalma ġiet fid-dinja biex twassal lil Ġesu. Hekk aħna wkoll ġejna fid-dinja biex kif waslulna ta' qabilna
inkomplu masluħ lill-oħrajn. Viva Marija Bambina!